Tik, tik, tik. Meta nkun tila taraġġ fid-dar tagħna, nara l-arloġġ. Arloġġ kbir, bin-numri kbar ukoll. In-numri jibdew mill-wieħed u jduru l-isfel. Imbagħad meta jaslu san-nofs, jerġgħu jitilgħu sa 12. Minn hemm jerġa' jibda n-numru wieħed. Kull meta ngħaddi minn quddiem l-arloġġ nisimgħu jagħmel ħoss. Tik, tik, tik. Filgħodu u bil-lejl jibqa' jagħmel hekk. Tik, tik, tik. U jdoqq ukoll. Jagħmel tin, tin, tin. Dejjem għaddej. Imma darba waqaf, ma nafx jiġralu. Mhux għax ejja għax l-arloġġ ma jgħijiex bħalma jiġri lili wara li nkun imxejt ħafna jew wara xi logħba twila. Il-papà rid jieħdu għand tal-arloġġi biex jerġa' jibda jaħdem. Imma l-arloġġ tqil ħafna. Ġie wieħed raġel b'kaxxa tal-għodda f'idejh, tela fuq il-banketta u beda iħoll il-biċċa tonda fejn hemm in-numri. Wara dawn in-numri rajt ħafna roti bis-snin, roti kbar u roti żgħar. Dan ir-raġel niżel minn fuq il-banketta u l-arloġġ ħadu miegħu biex isewwih. Meta ċemplinna li l-arloġġ lest, morna lieh mal-papà għand tal-ħanut. Fil-ħanut kien hemm ħafna arloġġi, kbar u żgħar. Kollha jagħmlu hekk, tik, tik, tik. Min bleħen oħxon u min bleħen irqiq. Kien hemm ħafna tik, tik, tik. Meta jdoqqu kien hemm arloġġi li joħroġ l-asfur mit-tieqa u jsaffar. Imbagħad jerġa' jidħol. Il-mama tgħidli li l-arloġġ qiegħed biex isejħilna ħalli nqumu. Jgħidilna li wasal il-ħin biex nieklu, biex immorru l-iskola, biex immorru d-dutrina u biex norqdu. Ġesu, ejni biex meta jsir il-ħin m'għandhomx ma nqum. Meta l-mama ssejjaħli, nobdija malajr. Ejni biex nagħmel kollox fil-ħin tiegħu. Meta nilab, meta nistudja u meta nitlob. U dan kollu ejni biex nagħmlu tajjeb għalik.